Min dejjem dan il-poplu wera denu tul is-snin wara kemm żgħir fid-daqs u l-kotra qatt ma beża mid-destin. Il-ħiliet li dejjem żejnu lil-Maltin u lil-Lawċin dawna ismu dawna l-sinu li jagħmluna wisq burin. Dilqa kbira għax Maltija tħabbat bil-kuraġġ ta' sur taf tkun ibsa għal ġidda ġensna taf tkun żgħira daqs ta' sfur. Dilqa kbira demna tbaqbaq biex niftaħru li Maltin dinjità il-fuq wiċċna nollu maħniex qar mill-barranin. Il-kisbiet ta' din l-art tagħna ħedimna lihom intu jien qatt li nafu li xi drabi ma naqblux il-kol flimkien u kull meta l-pajjiż sejħilna dejjem sabna saru kbar. Jiena għadna għall-okkażjoni brida soda daqs l-azzar. Dilqa kbira demna tbaqbaq biex niftaħru li Maltin dinjità il-fuq wiċċna nollu maħniex qar mill-barranin. Min dejjem qalbna tajba aħna poplu jafiħen u kull min rifes fuq xtutna min qalbna tajnih kien. Dilqa kbira għax Maltija tħabbat bil-kuraġġ ta' sur taf tkun ibsa għal ġidda ġensna taf tkun żgħira daqs ta' sfur. Dilqa kbira demna tbaqbaq biex niftaħru li Maltin dinjità il-fuq wiċċna nollu maħniex qar